Waqt il-laqgħa ġenerali annwali tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi, il-Prim Ministru saħaq li fi żmien qasir se titħabbar l-idea għat-tip ta' żvilupp f'Manuel Island. Dan il-proġett se jkun xempju ta' proġett bilanċjat bejn l-interessi tal-iżviluppaturi u l-komunità tal-madwar qal il-Prim Ministru. Joseph Muscat spjega kif kull ma jonqos huwa il-firem tal-partijiet ikkonċernati fejn wara ħafna kontroversja mistenni jintlaħaq bil finali bejn il-Konsorzju Midi u l-Kunsill Lokali Gżirjan fost l-oħrajn. Tul l-indirizz tiegħu quddiem l-iżviluppaturi Maltin u Għawċin, il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-White Paper li se joħroġ il-Gvern dwar is-suq tal-kera. Filwaqt li xejjen għal kollox li hemm xi proposta biex il-Gvern jintaxxa l-proprjetà vojta, qal li din il-White Paper għandha lan li tindirizza b'mod holistiku kemm l-interessi tas-sidin tal-proprjetà u anke dawk li jikru. Hija ħaġa waħda li tfisser iż-żewġ naħat tal-munita, żewġ problemi li jidhru tanti differenti minn xulxin hija il-predictability tas-suq. Jiġifieri min ħajmur biex jikkriminanċa ħadd irid ikollu rasu mistrieħ li għal ċertu perjodu ta' żmien jista' jibbaġettija. U s-sit irid ikollu ċertezza illi jekk dak il-kuntratt ħajinkiser m'għandux għalfejn hu joqgħod jiġri wara s-sistema biex jieħu dak li huwa tiegħu. Il-Prim Ministru semma kif l-iżviluppaturi qed jagħmlu użu minn numru ta' skemi fosthom public-private partnerships fis-settur tal-akkomodazzjoni soċjali. Intant aktar qabel tkellem il-President tal-MDA Sandro Katkuti. Huwa wera x-xewqa li fi żmien li ġej jagħti spazju lil ħaddieħor biex imexxi din l-assoċjazzjoni u rrimarka għal aktar minn darba dwar il-klima ekonomika pożittiva li għaddej minnha pajjiżna. Fi kliemu l-iżviluppaturi mhumiex ilaħqu max-xogħol li nħoloq u għalhekk l-industrija li jaħdem fiha qed kattar aktar ġid. Gvern għamel il-parti tiegħu wkoll, daħħal proposti interessanti bħal IIP illi ma kienitx idea tagħna, ikkollaborajna mal-Gvern. Pero kienet idea kompletament tal-Gvern inqalat kontroversja, pero l-Gvern hemmhekk kellu raġun. Għaliex l-investiment li ġej minn barra huwa enormi. Qabel kont tiġu fuq kont tgħidu li Sandro tina xi biċċa xogħol, ara kont taf xi ħadd forsi nbiħħek. Illum niġi fuqhom u intom tgħidu li tivvinta li x-xogħol għalissa għax qasanna ħaddiema biex naħdmu.